all'ISCI alla città. Il vicino un bel considerato Gesù e non riusciamo a partire. Viviamo salata da cui lascia un mezzo. Lejlar, hop kif intom il-ġewwa.
parroċċa tal-Immakulata Konċizzjoni flimkien mal-għaqda mużikali Immakulata Konċizzjoni tal-Ħamrun bil-kollaborazzjoni tal-Kunsill Lokali Ħamrun flimkien mal-għaqda mużikali Santa Marija ta' Ħaddingli ser jippreżentaw Mixja ma' Kristu fit-triqatna. Bixbija ta' Ġesu Kurċifiss mat-toroq ewlenin tal-Ħamrun fejn ser jieħdu sem il-fuq minn 130 personaġġ Bibliku. Din il-purċizzjoni ser tkun akkumpanjata mill-First Ħamrun Boy Scouts bil-banda tal-għaqda mużikali Immakulata Konċizzjoni tal-Ħamrun u l-Kavallieri tas-Santu Sepulkru. Jikont mijaw daħla tijaw Ġerusalem Folat faħru selimlu isure Ferfu wiċċom ma li semmaw li ġej Pal-mumnataru ma firxu għal-mulej U qalbi imtliet bil-fer Il-kantaħom kien Hosanna Lil bin David Samna hopp som bit Den förband li salva midnu bit Och jena rajtom Jedu maħom fuq il-olja L-innocenti spiċċa msalla fuq salib Il-folla jritu dak kbir Lakin Alla qalbu jinżel mis-salib Qalbi imtliet bluġi Meta smajtu nisra filo
Mulej tiegħi Ġesu Kristu, li minn ġismek bl-ħtija ħriġt taraq tad-demm bil-bisa tal-passjoni u l-mewt tiegħek. U b'dana kollu temmejt sal-aħħar il-fidwa li rid tagħtina biex b'mod li se ċar turina l-imħabba li kellek għall-bnedmin. Tkun imbierek, mulej tiegħi Ġesu Kristu, li ħabbart il-mewt tiegħek minn qabel, li fl-ikla tal-aħħar batt il-ħobs tagħna u b'mod tal-għaġeb ikkonsegrajtu f'ġismek l-għażiż u b'imħabba kbira tajtu lill-apostli b'tifkira tal-passjoni mqazza tiegħek. Iċċekkint u rejtna l-umiltà kbira tiegħek meta bidejk stess hekk qaddisa u eżiż inżilt taħslilhom saqajhom. Tkun imbierek, mulej tiegħi Ġesu Kristu, li ħallejthom jeħduk għand Kajfa. Fl-umiltà tiegħek ħallejthom jagħtuk f'idejn Pilatu biex jagħmel ħaq minnek, int li mħallef ta' kulħadd. Glorja lilek mulej tiegħi Ġesu Kristu, għaż-żebbrieħ kollu li qlajt meta libsuk il-porpra, edulek fuq rasek kuruna ta' xewk li żjed jibes, besqulek fuq il-wiċċ glorjuż tiegħek, għattewlek għajnejk u b'sabar tal-għaġeb ħallejt l-idejn ta' nies ħżina u blaħnina jsawtuk u jaħqruk fuq ħaddejk u fuq għonqok. Tifħer lilek, mulej tiegħi Ġesu Kristu, li ħallejthom jorbtuk mal-kolonna, isawtuk u jiqlilu fuqek, jeħduk quddiem Pilatu bid-demm miċarċar ma' ġismek u tidher qisek ħaruf bl-ħtija. Ġih lilek, mulej tiegħi Ġesu Kristu, li kundannawk għall-mewt u b'ġismek glorjuż kollu dmija ġerrejt salibek bit-tbatija fuq spallejk imqazza u ħallejthom iwasluk bil-erra fuq il-Kalvarju, ineżżawk u jsabruk mas-salib. Ġiħal dejjem lilek, mulej Ġesu Kristu, li minkejja dwejja kbar li kellek, tfajt ħarsa ta' tiba, ta' mħabba u umiltà lejn ommok l-għażiża, li qatt ma tinbet u qatt ma ridet tagħmel li xkeddnub u biex tfarraġa fdajta f'idejn id-dixxiplu tiegħek biex jibqa' jħarisha bil-fedeltà.
tkun imbierek għal dejjem, Mulej tiegħi Ġesu Kristu. Li x'ħin kont f'taqbida mal-mewt, fil-ħnina tiegħek, wett il-glorja tal-ġenna lil ħallik li dar lejl. U b'hekk imlejt lil midibbin kollha bit-tama tal-maħfra. Tifħir lilek għal dejjem, Mulej tiegħi Ġesu Kristu. Għal kull sija ta' brar u dwejja kbar li sofrejt fuq is-salib għalina l-mitibbin. Il-ġrieħi tiegħek ġelluk tbati u ġieħ li ma bħalu. Li nifet u ċarrat il-qalb imqazza tiegħek u baqa' dieħel sal-ispirtu ħini tiegħek sakemm qalbek inqasmet, mejjilt rasek u bl-umiltà raddejt ruħek f'idejn Alla missierek u bqajt mejjed b'ġismek kiesaħ. Tkun imbierek, Mulej tiegħi Ġesu Kristu, li b'demmek l-għażiż u l-mewt imqazza tiegħek fdejt l-erwieħ, ħennejt għalihom u minn dan l-eżilju daħħalthom fil-ħajja ta' dejjem. Tkun imbierek, Mulej tiegħi Ġesu Kristu, li għas-salvazzjoni tagħna ħallejthom jifdulek ġenbek u qalbek bilanza u mill-istess ġenb ħriġt demm għażiż u ilma għall-fidwa tagħna. Glorja lilek, Mulej tiegħi Ġesu Kristu, li rid li l-ħbiebek iniżlu l-ġisem imbierek tiegħek mis-salib u jqegħduh f'dirajn ommok l-imniktar biex tgeżwrek fl-għażel ħalli jidfnuk fil-qabar fejn ħallejt ukoll lil xi soldati joqogħdu għassa miegħek. Ġieħlilek għal dejjem, Mulej tiegħi Ġesu Kristu, li wara 3 ijiem qomt mill-imwiet u rejt lilek innifsek ħaj lil dawk li għoġbuk u wara 40 jum quddiem ħafna xhieda tlajt is-sema fejn tajt post ta' ġieħ lil ħbiebek li ħbisthom mit-telfin. Tila tela tal-Kalvarju, f'salib aħrax fuq spallejk. Nofs sokeri kollok dmija li tkexkixt inħares lejk. Intu tila il-maħt l-ammok, qalba mnikta tħares lejk. Xtaqet tiġi tistampalek bew stamħabba fuq ħaddejk. Komplejt tila, qalb maqsuma, tara l-dawk li tant ħabbejt. Jitku bik insew l-imħabba illi lejhom dejjem vrejt. Wasalt fiss fuq il-Kalvarju waqt li l-mor minn kalċis ewk. B'tant kefrija nezzak ħwejġek
fuq salib imbagħad meddewk. Fil-quċċata f'nofs il-għolja poġġew bejn żewġ ħallelin. Qalba mnikta kien hemm ommok ma' San Ġwan u ftit twajbin. O Ġesu, tassew li tħobbna biex ħallejthom isalbuk. Ta' dan kollu brieda soda qalbna lilek inweduk. O Sultan, ta' slaten kollha bidejk ibqa' miftuħin li tolbuk ħaddanna miegħek bħala wliedek maħbubin.
kollha li ġew fil-Presidenza l-Qalbi li jfittxu u jaraw il-wiċċ tagħna. Fit-triq ta' Ġesu għall-ewwel il-Veronika tal-donna fil-maqamu huwa biss ġest ta' twibija femminili. Tofrili maktub. Imma mbagħad l-ħabel rasa bil-kroċija tas-soldati u raqqas tiċċassa u tittieħed mill-biża tal-bixxi. Hija l-xija tal-mara t-tajba. L-taħlit u l-plan tal-qlub iż-żomm u l-kuraġġ tat-twibija u ma tħallix il-qalba kitab. Il-viċċinat imberru u s-sigurat ta' Ġesu hemm il-wiċċ tagħna u tat-twibija. Li ġaman sa jaktar bakija ħarxa u riksa tagħna. Neftu li għajnejna kull żwieġa u xhur biex nilqu il-legalità tal-wiċċ tal-bniedem kull insana. U nitilqu it-toqgħa tal-kurija marradija taħt is-sajf ix-xbija tal-ikbar ilħaq. Għallimna niftu l-aggressur l-erezija tal-tatlemija li jaffri il-dawra il-naħalobra u l-kawn tal-proġibba għal-kull xorta ta' Inti tgħix is-salta għal-lejjed ta' dejjem għandna. Nitolbu sabiex il-patija u l-mux tas-sol mifruġa mill-Korea ġurnata qed jinbidel fil-bissina kollha kemm. Ġieli passjoni ħarxa tiegħek. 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 Inviet passjoni lill-Mewt tas-Sinjor Ġesu Kristu.
nikkonsidraw is-devastazzjoni. Ġesu jerġa' jaqafna taħt is-salib. Naduraw għal Ġesu u merku għax Miktib tal-lamentazzjonijiet. Jiena l-bniedem li ġarrabt l-em ta' ħatar li saqni u mexxieni bidlam bla ebda darba. Imbarrani triq ġebel minn ġud għal wiġġi l-nagħrijiet. Taħalli b'żrar snin u ġalli l-tmija fitra. Il-kelma tal-mulek. Il-Rabbu għajn il-għajna. Din li Ġesu jerġa' jaqa' bħal donna trid tgħid xi ħaġa fuqha oħra. Min jaf? Forsi dik tagħna? Forsi dawk tagħna? Min jaf? Forsi dan huwa l-mod misterjuż ta' kif Ġesu jitwaħħad mal-waqgħa tagħna. San Ġwan jitkellem fuq tliet waqgħat tal-bniedem. Il-ġibda tal-ġisem, il-ġibda tal-għajnejn u s-superja tal-ħajja. Imxebba mit-twemmin, il-bniedem tagħna bil-għala. L-ideoloġiji l-kbar ta' dawn l-aħħar snin bnew twemmin ġdid, paganizmu ġdid. L-ħasra fl-istess ħin li waħħalna frażi li warra pal-ġenb lill-għala dal-bardejn. Spiċċa li ġrama l-bniedem. Il-bniedem spiċċa jitmiel fitra. Naduraw ta' Ġesu u merku. Mill-Evanġelju skont San Luka. Kutra kbira ta' nies kienet mixja wara. Fosthom kien hemm xi nisa li bdew iħabbtu fuq sidilhom u jibku. Imma Ġesu rida jdejhom u qalilhom. Nisa ta' Ġerusalemm mhux li jibku. Iżda ibku lilkom infuskom u lil-ulidkom. Għaxar, għal jiġi żmien meta jgħidu hija dik li m'għandix tara, kien il-ġud li qatt ma weled u s-siber li qatt ma retta. Imbagħad jibdew jgħidu lill-muntanji aqgħu fuqna u lill-għoljiet orjuna. Għax-xejn dawn kollu qegħdin jagħmluh bit-zokk meta għadu aħdar, mela xi jsir minnu meta jinxef. Il-kelma tal-mulej. Fija x'taħseb meta tisma' lil Ġesu jċaffar lil dawn in-nisa li kienu mixjin wara jibku? Għaliex ma japprezzax dan il-biki? Għaliex ma japprezzax dan is-sagrifika? Għaliex ma japprezzax il-proċessjoni ta' warajja? Min hu tassew miskin? Hu jew min għandu jibqgħu huma lilu u lilu. Il-darba li ġiġbom bħalma l-orfanġu l-nies il-ġorġa u huma lilux. Kolla li twadda b'ewsel u t-tullom kiki tal-lum u t-tullom. Xejn ma jistgħu nkollu jekk il-ħajja għaddejja. Dan huwa l-periklu u l-ipokrezija li Ġesu jibissi fihom. Il-ħażen ma jistax jittieħed biċ-ċert u jimixi għal-mulejn attibati. Din wkoll ipoġġuna f'qosna meta jgħidulna il-fuxxili imma lilkom infuskom. Mulejn, għamel li mhux biss nimxu warajk ħafna kliem sabiħ, intenzjonijiet tajba u proċessjonijiet tal-nisa, imma fuq kollox id-dinja u għatina ħajja ċanta. Ħalli nix nispiċċaw rajt maktub li ma ntajjeb għal xejn, iżjed li biex jintrema barra u jintrema s-sinnis. Ħalli nix nispiċċaw imsiba nintega jem taħt iż-żiet. Ħalli nix nispiċċaw aktar skut mixtin l-istjaqlu. Għamel minna ferat ħajjin fik. Li jinti d-dirja bjera, ħalli naħdu frott fi żmienu u barra minn żmienu għal-ħajja għadejja. Amen. Nitolbu għal
issa minn fuq il-sant li qassamnilkom se nitolbu flimkien din it-talba li nkitbet minn Tarċisju Aġus fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Nistiedda lilu stess ħalli jmexxi din it-talba. Kont ħabibi u tliftek. Tliftek u qatt ma fittixtek. Kont irrabjat u ġħadtek. U minn ġewwa qalbi warrabtek. Żmien twil ma tix naf bik. Issa imħabba ġu qalbi naqdik. Għaliex meta rajdek imsalla palija, imsawwat u b'dik l-agonija. Nżilt arkubtejja u tlabtek apologija. Issa, missier, nitolbok, żomm qribek, ħalli kull ġieħ li xraqlek missier jiena tililek. Amen. Grazie. Naduraw Ġesu Umberkuk għax b'salibek u l-ment tiegħek inti fdejn. Dak is
Salmo Gesù dal mistero Marco Terra e nella natura o dimeriti Giordano suri odmai iscricciao Vitue mingio albnan nostrum Dagni sensile arau, lil missirin roduliren, albna kolla pultifini, leo madberita albna, imhabitna l-fuqitini, L'Ispirtu li ġej minnhom ħajru kol xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu u Alla li b'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għadina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ekin ħossu fina blajda dak li rebħitinna l-fidwa tijek, inti li teħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun il-birek Alla, il-birek l-isem għaddes tiegħu, il-birek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, il-birek l-isem ta' Ġesu, il-birek għal-qalb il-qassa tiegħu, il-birek id-dem għażliż tiegħu, il-birek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, il-birek l-Ispirtu Santu Paraklitu, il-birek għal-Kbira Alla Marija Santissima, il-birka l-qazza makulata konċezzjoni tagħha, il-birek id-dum l-rjustaha fis-sema, il-birek l-isem ta' Marija Verġini u Om, il-birek San Ġużep Karus kastismu tagħha, il-birek Alla fl-anġlu u l-qaddisi kollha tiegħu. Faħru l-mulejn tom ġnus kollha, sebbuha popli kollha, għax kbira jitjubitu magħna, u kelmet il-mulejn u għaddejjem. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek, il-birka inti fost in-nisa, il-birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla, il-trapalina mit-imbin, issa u fis-sira tal-metana. Amen.
Lejlar, hop kif intom il-ġewwa.